Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. Nilqawkom ħana għall-ewwel podcast li ħanamlu. It-telet kaddi biex bdejna ġedni. Isma' għal-xej għat jimsaħliha u għax-laħra xorta beda jxuq. Għadna t-nibdew, għadna ħaniprofa. Eżatt. Mela, nejdu l-om naqra, x'ħan għamlu, x'ħan inventaw, Mela, nitrudu naqra ruħna. Għasmu ma jafnix. Ila l-bukka, jisimni Vince, Bonello, imma jgħidu l-bukka, kullħat jafni bil-bukka. Unbaċi darba naqot nispiegalkom għalfej jgħidu l-bukka. U għannek għalna l-kurra. Dita l-bukka taħħax, dita Vince taħħax ma toġobnix Vince. Dak isem Vince. Għodu bħacċen sel-familja ti għajtu fendu. Mela, inti, kurra. Mela, il-kurra. Jena għalaw li dallaqam jena Konrad, tajjeb, għalaw li dallaqam uqbajt bieħ. Oġobni, anke jek moġobnix ma kellix options, ġifiri. Mela. Proset. Fimni, jena najdlek iktar Konrad, temissa najdlek kurra. Litri. U għana naħdmu fl-imkien ġifiri, ovvijament issa tkunu tafu l-istejer ta' għana. Moċek. X'ħan għamlu? Mela, dal-podcast ħajkun fuq moturi, ovvjament. Aħna, ovvjament minn jafna aħna deltant fissati fuq il-moturi bis. Ġifiri dal-podcast fuq il-moturi, biex nkunu kollox taffiġa waħda, anka l-sponsors tagħna kollha bikers. Kulħadd. Kollha kollox li għandu x'jaqsam ma' moturi. L-sponsors insammuhom iktar tard, kulħadd biker, kulħadd deltant tal-moturi. Ġifieri bajna fl-istess familja ngħidilha jien. Ħafx mettinniex x'jismu dal-podcast. Illa, ma jaħseb ħafna minnhom tafu. Jismu Bejsa Għajna. Issa Bejsa Għajna. Naqra keċi vera. Naqra ħaġa keċi. Imma di Bejsa Għajna x'inta l-motur ikun Bejsa Għajna. Bejsa Għajna jkun? Kollox, eżatt. Ġifieri dejjem kollox relatat ma' motur. Bejsa Għajk ikun. Mela mhux Bejsa Għajk tittajt vera hija kelma mal-Malti naqra pastas imma mhux pastas naqra doppjus ħamallu imma il-verità. Aħna ħnibdew nistiednu xi personalità li mulaw dejjem igem relatat ma' moturi, ħanisimgħu esperjenzi tagħhom, xi ċoċata li mulaw li għamlu ħajjithom moturi li kellhom, forsi jistgħu jgħidulna x'oġobhom ma ġobhom. Aħna ġieli mhux suppost kif dejjem mirajna li jsir tal-podcast mhux se nagħmlu reviews ta' moturi, laħa nagħmlu reviews ta' ħwejjeġ, laħa mhux se nagħmlu dal-affarijiet. Aħna nekonna kif qed jgħid kurra. Ħajkonna guest, ħanoqdu nitkellmu bl-esperjenzi, nisna qegħdin noħdu kafe x'imkien jew qed noħdu birra u qed nagħmlu l-esperjenzi. Cheers. Cheers tixrib issa x'issa. Bella. Jiġi daw. Bidlak. Redimer, ixrob ukoll, please. Għax ir-reddi qed wara l-kamra. Għax għandna Redimer ukoll wara l-kamra semmat nurkom. Insomma ġolajtu naqra jirranġa naqra irtok. Għax hu jifhem fil-makeup, eżatt. Makeup artist. Makeup artist. Kważi fuq għali għajnejja. Makeup artist salvaġġ. Bażikament dak ħajkun. Dak ħajkun, ġifieri ħajkun isna qegħdin bel-qeda x'imkien, ngħidu ċajt nitkellmu fuq il-moturi, nisa jkun naqbżu l-suġġett fuq xi ħaġa oħra. Ħanisbijaw żgur. Basta qed ngħaddu nofs sija impallaw, imma il-basic huwa l-moturi, dak hu. Tajjeb. Pokka, inti, naqra informazzjoni, injection minn kif bdejt bil-moturi, naf li inti sissa jekk għandek, ma nafx kemm għandek żmien eżatt. 47 għandi. 47, jiġifieri inti bdilt mutur għal kull sena żgur. Mutur biss, anke iktar. Ġifieri inti jisek ta' 5 kon ġabdil ċitlet muturi. Għax m'għandux kwin. Ara, bdejt minn ta' 17, mhux suppost ngħidha di. Minn ta' 17 kelli l-ewwel mutur jiena. Għax kont jisqallija. Kont ngħid Le, jiena ara, eżatt l-istorja tal-moturi. Kelli xi 17-18, insomma, provajt kont dilettant dejjem tal-moturi, tkun dejjem direzzju ġofi, kien tkun dilettant dejjem dilettant. U niftakar l-aħfel l-ommi qed jekk tixxi mutur naħraqulek. U jiena bħalma jafuni min jafni, jekk indaħħal xi ħaġa f'rasi li tnixtrija, bħalma taf inti wkoll. Irid nixtrija men. Però jinġra li bħalek, Jien kelli piżelli kbar. Ostra. Mela ma missier l-ewwel darba li ġibt mutur jien mingħajr liċenzja mhux suppost nieħda laqqas. Mingħajr liċenzja
kelli xi ħaġa looking forward. U kien da l-Aprilia RS 250. Anzi, kellek Aprilia 250. Wi, bar. imma isma' Ġeneral Mike maħalek. Mela, le. Le, tfun għalpot iktar. Ek taħjeb x'taħseb. Sib tajjeb, għaxe. Tuqgħod iġġenninni tajja xejn. Ejja, vera. Mela ħanamlu hekk, ara, ħajkun viċin. Tajjeb, hekk. Tajjeb. Oġbuk hekk, tajjeb. Kompli. Insomma, u xrajda l-Aprilia jiena u għet daħret naħbieħ. Emmen missiere. Mux hekk, u kelli naħbieħ f'garax, ma kellix licenzja ġveri, però kien bdejt ngħid joġobni wisq dak il-mutur irrid lilu. U ħbejtu niftakar wara tank tal-ilma li kellna fil-garax, kien jetem, u darba minnhom tela u faqqa l-mobile li ċempel ġara xi ħaġa, ċempelt lura. Ma bdejx nisma' x'beda jgħidli tant kemm għajjed. Kemm offendi. Mela rid nbieħu bil-forz, però kien persistenti ħafna, niftakar. Ġabni darim għal-ħajt, kissilli ħajti, taħjeb. U kellim bijaw dal-motor. Dejjem kontra qalbi, għadu jidispeċi nisallum, Issa jiena kontra ċat, jiena ommi la fil għat li Vince ektixi mutur, għax ommi ma kienx tajt li pukka, right? Biex ikunu ġari. Ma nafx rara. Kħat li Vince ektixi mutur naħraqule. Ħat uqtonni bl-inkwiet. U jiena ovvjament rasi, bat sibt wieħed, aħna nistgħu nsemmu d-ditti hawnhekk. Mhux m'għandniex. M'għandniex sponsors tal-moturi. U xrajt Tajfu. Kelli wieħed. Jaġġa Tajfu. Second hand viola kien għax dak sibt. Two stroke. Ħarejdilhom. Viola ta' Tinky Winky. Biex jaqblu mal-kalzetti. Kalzetti. Peress li hop jilbes kalzetti kuluriti. Oġbitek red. Imma llum kalzetti bojot, all right. U xrajt dal-madon fi Tajfu, two stroke, jivili second hand. Kieni tini trabil ta' Ġisu Kristu. U kont għaddi naħdem ġollu kanda buġibbajn. Mil-bel, xkanda mux mis. Ġveri by second hand kellu xi 14 previous owners. U mux bitċajt, kont intieħ, zoċ, dak izmien kanda nabelliri, zoċ liri kull jum fuel. Zoċ liri kull jum fuel. U ħafna mid-drabi niqaf fil-Coast Road. Kużera għax kont naħdem ġoħdel buġibba, u ħafna mid-drabi għafli fil-Coast Road kien. Bla fuel. Bla fuel jew bla problemi. Bla problemi, li kellu. Imma di il-bieċa xogħol hija di li minn bad tant. Mhux għax il-motur ħażin kien daħak tajjeb, għax inkellu wieħed mqaġġad kien. Però għalata. Dik. Kollox miskin. Imma mbagħad ommi spiċċat. Mhux tal-li għajt li naħraqulek, tal-li għal madon fin. Kienet niġi mix-xogħol tgħid li l-għallu fin skema mhux il-motur, ħanaħsilulek naqra. U qed taħsil il-motur li. Le, jiena kieku missieri kien jgħidli illa kemm hu maħmuġ. Ejja ħanħarquh. Iġifieri mbagħad ċedit minna oħra. Jiena provajt inġib ieħor. Tant irrid kelli kilba hekk għal żewġ roti b'magna, imma li provajt anke mmur għal daw il-Piaggio Otis qed ħanifqgħu jiena lactose kull fjura. Kull il-fjura. Jien lactose intolerant. Tajjeb. Imma l-ġobon ikun jibes. Tal-Pekel Effer huwa tajjeb. Tismani Silvana. Tajjeb ħafna. Nostax naqgħod ġobon. Insomma, anka Piaggio minn daw tal-rota motor ngħidru min. Provajt inġib biex ngħid ismet li għandi rota. Ma' żmien kollox joqgħod. Issa tiljajna, ġiet il-liċenzja, bdejna nixtru motur, blu ieħor għax il-fakab tal-moturi hija din. Jekk int għandek garax, ħadd titfa' karozza f'garax. Jekk il-karozza torqod barra, tista' titfa' 4 jew 5, ma tistax issuqhom f'daqqa, imma taf inti il-ħobby jiġi hemm u bad tiġi droga. Tiġi droga. Jiena kelli difett istinna prova naqta' tal-moturi, min jafni jaf xi difett għandi, ħbib tiegħi jafu kollha. Inbidel ħafna moturi 50 żmien. 50 żmien, ħafna. U lill-mistieri, lill-ħija, lill-mara, tal-aħħar, dal-qalbi. Fil-fatt jafu bħala l-Pinocchio. Nħri vera twili. Isma' ma niċċajtawx għal ħaqqasem. Ġobun tajba. Gdibtilu. Nikdeb kollu. Imma, issa xrajt motur. Kontent bieħ, Lider kontent bieħ.
jiswa naqa flus naqra mhux ħażin, allura naħseb ħalistik jabih. Mhux hekk għax il-marħa tiegħu Le, ħadd titfgħu il-barra, Jiena żgur. lejxi għandha il-bagalji l-estijem kif ngħidilha ħanixxi motor ieħor tixxut lejn il-barra. Moġu kaxxak tal-kartun ħatejx. Eżaqżi, homeless. Because I'm one dealer. Issa, ngħidulhom naqra kif intqajna aħna. Ġoka xatijak. Fej wasalna l-kont, fej wasalna. Mela, wasalna u Aħna professionali. Mela, ħanidru. Script writer huwa l-kurra, eh? Li jiġi ġo moħħi nikteb jiena. Fimt il-kurra script writer. Dak xogħlu. Aħna naħdmu flimkien ma' żmien. Taf inti jiena ktibt sirna naqra ħbieb. Eżatt, mela da kif ħana ngħidulhom di. Jabba. Kif baqt li iskript biex naqraħ jiena għad-dar, u għet naqra ta' malajek waqt li kell. Għat l-ostja bastit lu għal-Madonni, naqra ħbib kiteb naqra. U għek għallejni U għatlu first message għatlu naqra ħbib għanna, għalli li dak eksib tek tittajda. U somma biex nitċajta. Le, l-pukka ħelu, għara, me 1 sa 10 vera, 10 ħelu l-pukka, nice guy. Le, kullħat jifem li jrid. Bastet me 1 sa 10 nejt 2, ġifiri huwa normali, jena sfortunatament bastet miħa me 1 sa 10 11. Il-għala. Għax għandi dal-hobby, l-hobby ġdid, li qabel niftħu, nkunu ħanibdew xogħol. Jew kif nagħlqu, ikun hawn kollox kwiet, għax mal-ġurnata nkunu għaddej dawn. Neħelu 7 snin minn ħajtu. Eżatt. Tibda tikolni ideja biex inti ħatta tal-osta. Daqsi. U jiena nħasat mix-xejn. Jiena ħasat mix-xejn nħasat u dejjem għal-Madonna nsibu. Però rrid noqgħod attent għax il-qalb. Sew xi għandi 47, skużawni xi nitfuq. Jien għandi 47 ġifier qalbi 47. Insibu bil-mobile għal-Madonna ġun kollha issa bħal daw pereżempju għaraw naqadaw. Orjom naqadaw, ready, tellaħħom naqadaw. Tellaħħa. Seħ bil-pukka! Hobbies. Il-pukka għandu xi 1000 miljun hobby ieħor. Għandi ħafna hobbies. Dik hija l-problema. Mela. U fotografi. Jien għamilt mid-2000, dawn ġurna background fuqna. Mid-2000 bdejt il-fotografija bid-delizzju. Jien dejjem ħod kontu. Ara jiena ħajti muturi u ritratti biss kienet. Ġifieri muturi dejjem interessat u ritratti. U fil-2000 xrajt kamera, insomma, bejt nieħu naqra ritratti jekk il-ħbib tiegħi u hekk biex naqbad naqra art, u minn naqra art ġi x-xogħol tiegħi mhux full time, mhux qatt ma kien full time, imma kważi full time. Ġifieri konna ħodt tiġijiet, photo shoots, divorzi, iħassruni, nagħmel lotti sakemm nimintihom ir-ritratti u jiddivorzjaw, u mbagħad ma jħallsunix. Konna hu kollox. Fimtu għamilt safti ċurilu li parti minn xogħol kbira kienet li nuħu ritratti. Xi ftit snin ilu kont dej bil-video wkoll. Naħseb xi sentej ilu bdejt bil-video wkoll xrajt l-apparat tal-video xi nagħla nitħajjar u nitwempel nixtieq l-apparat. Xrajt l-apparat tal-video u bejt nieħu l-video wkoll. Għamel xi music videos ukoll għal xi kantanti. Imma se tiġi dejt. Li tagħmel stop ukoll. Minn ftit xhur Sunday 47 ġifieri mid-2000 kemm jien mid-2000 tal-lum kemm għaddew snin. 70. Yes, 70. U għad tisra jgħid għax għana serji issa għax għandi t-tifel żgħir għandi t-tifel ta' 20 u t-tifel ta' 10. U minn dawn mid-2000 meta kont inkun ħafna busy. Għax l-iktar ħaġa importanti hija l-ħin. Il-ħin, u kont inkun ħafna fil-weekends, ovvjament xogħol. U meta ma nkun xogħol fil-weekend, naqatta il-ħin kollu ġol istudju nidit ritratti. U għad tissa minn ftit sminilu law għad daqshekk stop. Ritratti. Ħana jgħixu naqsik li huwa tajjeb. U għad noħsib qed nagħmel qed moħħni biss iffukajt fuq ix-xogħol tiegħi full time. Tajjeb ħafna. Issa ma delezzju oħra. Mela kemm trid. Mela, kajaku. Mhux hekk darba minnhom edna ħanamlu xi ħaġa
kayaking, Eżatt. kienet fundraising minn għalija. Fundraising dik kienet. Jista' jkun. Fundraising kienet lu. Si, inti tittejdilna. Si, fundraising kienet dik. Ma nafx. Jista' jkun li kienet fundraising. Min ixċert. Le, ma kienx. Le di meta jedinna le. Mela ma kienx, ħanoqogħdu fuq ir-re. Noqogħdu fuq ir-re. U għednilu pukka ġejmana Iva. U dal-osta ġi bil-karozza armata, kajak, qasab tar-reels, drones u għahlim madaru, kameras. Il-osta. Il-pukka jek. Għaxina għanda ħaġa, jekk nitħarra xi ħaġa nitħarra liha. Mhux hekk, mhux hekk. Mhux ħana jitħannu hija biftitek. U za darba. U bħejtis. Mhux hekk. Ma Imma. kollox kien għalihom mbagħad. Dik xaf dik tal. U għandu ħafna diretti tal, ġifieri muturi, fotografija, kajak. Le għamilt żmien twil, ngħidlek din ma tgħidli tiegħek. Għamilt mhux żmien twil, żmien il-COVID, peress li aħna l-COVID jien kont naħdem fil-catering u l-COVID għal-qitna. Bas nix naħdmu iktar. Jiena u sħabi, konna xi 3-4, ivvintajna domorru trekking. U abseiling, u. Għatmaħatni abseiling għadek, xin kon dilettanti. U għandi l-affarijiet, dawk ma bħejtom, dawk ma sadbiħom, dawk ma jxuħx. Mux hekk ħabba safety. Jien kont nibża mill-lori, jien nitwerba mill-lori kont. U konna ma naħdimx għax kont catering, u kien hemm sieħbi ħabib tiegħi li għadu d-dej bħalissa u koll li jgħamil dal-affarijiet. U għalli, ħdejna, noqdu noħdu kafe, għalli għet niddendlu għahna t-l-insa xiddendlu t-tumina niddendlu. U dal-kafe ġi jiswa l-flus. Għax taħra ballek mutment. Is-sġiwi għemmis la xejdu, għall-lapsi. Għall-lapsi? Għall-lapsi. Alright. Ix-xaqqa, xaħġek minn għalija. Jek minn is-sales Ma bar. nafx, kolleġuna per-kas. U da bida jiddendel da, ħabib tijaj, insomma, Konrad tista' semmiħ minna, Konrad kummezzjoni jismu. ċaw kol. CNG għajdulu, il-lam dew CNG. Għalla ħallibsek il-ħarnes ħat inżel da. Għatlu x'ninżel lu jina mbul taħtijek, nħarġek li l-irdu. Għalla ħanniżlek pukka. Għabat libbisni l-ħarnes. Għalla ħaninżel Untela. Inżilt u bħal mi il-pukka twebbilt. U l-għada, mort nixxi ħarnes, tu karambini, uħbula, u laqqasna għor ma jtkollox. Eżatt. Tajjeb. Is-senti, għana, xin. Hobbies, jiena kelli l-futbol ħafna żminilu. Vera? Ija. Ma taqtani xek imma kont fissat fuq il-futbol jiena. Imma terapja u. Tnejn li huma, jew niprovet li Le, tnejn li huma, kont insegwi timijiet Taljani fil-verità, kelli tim tiegħi kont letteralment il-ħadd ġas tal-ek. Ija, kont insegwi u statistiċi. Kemm tajtilu, kon? Ilu naqra issa dan fuq 20 sen ilu. Minn fake data, hobbies. Indi min ta' improvajt minn kollox u basketball u kont nilab il-badminton, tajjeb, u volleyball, li jiġi, kien joġobni l-sport. Umbat, waqfet naqra ħajti la. Għax tħalt naħdem fil-catering u koll, u dik dejjem problema, catering, mux problema. ħajtek. Fih ċan kbira, specialment weekends, festi, meta tiħor forsi jtiħu pjaċiru xjala inti jetħem ta' Eżatt. U ma' zmin it-tikna ġewa, imma kollox fih tiegħu. Eżatt. Tajjeb. Umbat, tajt l-inja ħoxna, waqt li kont catering kisab dik il-naqra n-namra tal-muturi, eccetera, insomma, u semmejna kif tiet il-bicċa. Umbat bat naqra off-road, kienem il-ħabib tiegħi għala nawek kien għalli isma' għax ma tipprovax dan ukoll. Ħabib tiegħi għala li nafu ħafna għaliex ma tipprovax hekk. Qed li ħalli fidek. U mort naqra off-road u dan iddispjaċih għal-ħajtu dakinhar għal-xamil. Għax kull blata li kien hawn Malta ippolixjajta. Ġifieri minn satej off-road li morna dak it-tifuq ċitlet mid-darba. Mela. Pero ma qtajċ qalbi, provide, dejtna għazwek u daf fissajt fuq l-off-road. Pero sfortunatament għaw Malta limitati. Illum il-ġurnata niġu konsidrati bħala kriminali kbar, tajjeb. Bla sens. Dak hija l-opinjoni tiegħi. Allura ftit ilu kellha naqtalajn qed isma' biex nieħu pjaċir sfortunatament irrid immur sqallija. Tajjeb, nikru minn hemm, nikkoordina kollox minn hemm u nieħdu naqra pjaċir hemm. Speaking of sqallija,
Kif dit l-idea tagħna? Mela. Ngħidu dawn naqra. Mela aħna iddeċidejna, dak kien hemm offerta. Inti titzalzet retiner. Li mhux salzet ħadd Mela, Bil-krema dak. Le. Mela. Tista' tkellem li kell falqek jiena u inti għedin. Ġifieri Already. Billi-tobżaq fuq ma ħejċej laqqa sejja. Taf xtajt qabel ma da fej qegħdin fil-iskript għax intlif ta' naqgħod l-iskript. Insieħ l-iskript. Fej qegħdin imma jidna fej Mela. qegħdin. L-idea tal-podcast. All right, proset. Għax għadni. Da kien hemm offerta nista' nsemmu ħana l-vapur. Issemmiex għalli jista' jkun. Ejja. Għaw żewġ vapuri, fimni, ma nafx Ma tantx hemm fiex titfixkel. Homma, fimni. Min isegwina fuq is-social media jafu. Għax tellajna video hekk ġifieri tafu x'qed ngħidu. Imma ejja ma nsemmuhx. Ma mhux joħdu għalihom. Imma insomma sponsorja, nistgħu. Nisma' ma jistgħux jieħdu għalihom għax is-servizz kien tajjeb ħafna bil-kaptan kollox. Ma l-ismawni, ħansemmih. Aħna tlajna kien hemm offerta tal-Raguz Express. Ġiġa tlajt tlet darbit magħhom darbtejjin. Imma fis-sajf. Dik importanti. Importanti li fis-sajf. U kien hemm offerta li jekk titla' t-tnejn u l-erba' kienet kif kienet. ċaħġek, eżatt. It-tnejn u l-erba' tħallas prezz tal-ġen €100 bil-mutur u aħna. Eżatt. U prezz tal-ġen, ġifieri ħaddieħor id-doppju. Id-doppju. Dik tagħna id-doppju. U l-kurra tlu dit nimmorru ġurnata sqallija. Insomma, tlu nitela waħda sqallija, tlu nduru dawrek jekk kont din ix-xiddukati, għadt intih dawra sqallija. U jiena qatt naħsibha għedlek, okej. Da mill-ewwel okej għalli nibbukjelek u tbagħt li mill-ewwel il-flus. Revolut mill-ewwel. Kemm il-ħabib tagħna Jamie u ċemprit tlu Jamie tittiġi magħna jiena tlu ħammur ġurnata dak mill-ewwel għalli ħabibhom Revolut. U ranġejna waħda sqallija. Il-problema kienet Let lajna fi xitwa ftit ilu. Xitwa da ftit ilu. Issa minn ġimgħa konninna niċċekkjaw kif ħajkun it-temp, eċetera. Dik il-ġurnata kien naqrih mhux ħażin. Mhux kien 6-7 kemm kien. Jiena li kien forza remettari. Ne, forza remettar kien jismur kif. Hekk kien jismur. Mamma mia, kien 6 skorruti kważi 7 u jiena ma nieħux pjaċir bil-baħar. Isma' jiena blajt il-pinli biex jien mhux ma jagħmilx il-baħar imma Kon onest, il-pokka ġiek sedrin blajt il-pinnu li ma tantx mill-ħsara u kien qed jistennini naqla kollox. Vera, il-kurra kien qalli. Jiena kif jiċċala għal-vapur. Naqrek, bum, daqshekk qed mela żgur 6 u 7 da kan noħorġu Ara x'namlu għal-muturi aħna, għal-rajd mutur, ara x'namlu. Għal-dawra. Għal-dawra, għal-dawra mutur. Sagrifiċċju kbir. U wasalna hemm insomma u tlajna. Ma qabel wasalna. Fakkarni xin ninsa. It-traġiet ma kienx sabiħ, taħjeb. Qabel wasalna traġiet ma kien sabiħ, fakkarni. Lajna ġofina, rriħ. Le, aħna u sejrin, għadna nibdew, aħna sejrin. Aħna u sejrin, Aħna sejrin, ġifiħi, lajna xabali kif inqalem minn mal-ponda tal-belt. Mill-ewwel bedajtina u jitċaqla. Fil-fatt kien hemm waħda, x'kien eżatt starti għal-magri, mill-ewwel. Kif sumad il-magna? Miskina. Miskina. Mimma vera miskina, dil-mara għamlet satej għax satej. Satej. Dolbi digitali li kollu li jena ma flaħċ nismaħħa. Dik kif starti għal-magna, kif daħħal ħabel mill-ewwel. Instabatna, Kena momenti minnom l-ilma bdejt naraħ mal-ħġiġ anka l-ħutu ċawl bejna naraw. Da bada jgħid li Isna goggles mor waraħ ta' fuq YouTube hemm qiegħed. Da bada jgħid li raċċaw l-marħġiġ, tilħaċċaw l-marħġiġ. Kien imqalleb ta' vera. Tant kien imqalleb li kien hemm meħsen motur ukoll. Mela, waqa motur. Waqa motur, għax kien imċaqlaq ta' vera. Għax kien baxx il-motur. Mhux għala biex inkunu mux ħana professori. Le, ma kien. Mux it-tor ta' Raguz Express nasa. No, le, kien Raguz Express kien baxx. Fuħna ħaddu responsabilta tal-ħsara. U għaffarijiet li jiġru. Imma l-motur, bħalma minnet jara dilettant, da minnu baxxieħ malart, baxxieħ, mux malart, baxxieħ. U l-issa jisib ma qassarix. Mux hekk ġidrit. Għal-motur ġidrit. Allora easy joħra. Insomma, għalajni xewa baħan, wasalna hemm. Wasalna hemm.
Il-mara waslet ukoll miskien. Ija waslet hemm dil-mara wkoll. Kellhom joħorġu xi 5 min nies, eh? Ma kien hemm kemm kien hemm joħorġuha. Xi 5, eh? Di laqqas saħħa ma kellha miskien toħroġ. Le, Le, mhux kienet bila. le. Li miskien anzi kienet fil-qiegħa. Mo bil-forsi qiegħa. Forsi li. Wara sa tejtar. Insomma. Għanna rajna l-imsara, nkun fil-boros. Għalata vizzjoni. Jekk daħajja nisalmu la minnu. Jekk daħajja. Jekk daħajja. ija. Għat wasalna insomma. U għamilna ġurnata tajba, Tal-ġenni. ġellet kem bellezza, ħadna pjaċir insuqu. Tal-ġen. Ġifiri nerġa' nagħmilha mhux fuq il-vapur fix-xitwa ma nerġa' nagħmilha mid-darba. Namlu għax oġbitna kena rajt qasira, pjanajt rajti mhux twilak u pjanajt daw il-postijiet għax pjanajt il-rajt jiena. Kollox fideħ kien kull ħaġa laqalna aħna dnilu. Iva. Daw Jamie. Mhux ħan ikkomplejnaw aħna. Da, immorru hemm ejwa. Mara ħana tkollox fidejja jien. Jien laqwa l-nivol. Dalaw li kien. Naqseb. Għax għadna naqrat neħu, għadna naqrat tenti, għadna l-ura xkonna nafu li kif morna rridu nerġaw niġu. Nerġaw niġu għawel ma imma ma kienix issa ngħidu l-għamal fejn ma kienix tajjeb, mhux xiwaw. Ma Ma kienx stennejniex misal. Le. Mill-Italja, ma stennejniex. Skont fejt muru, insertajna morna. Eżaj, għamil trotta insomma ta' xi 300 km kemm kienet. Kienet xi 280, Eżatt, 300 km f'postijiet li ma tantx imorru. ħadni għana relax, u ħadni għana relax mux xaħġa li. Le, ma għaddix insuq, ma l-assessis. U l-ħaxa konna miksta moturi. Muxek. Konna t-tela bil-forza, 1 to 5. Kenna l-Jamie bil-T-Max u jien bil-Scrambler, bil-Ducati Scrambler. Imma xorta ħadna pjaċir, ġifiri kif għattilkom għak morta il-video. Memx għalfej kullħat jirid moturi enormi biex tuħu pjaċir. Le. Għanna konna 3 moturi minn 1 to 5 sa 800 u xorta kollha ħadna pjaċir. L-lum tista tuża, li tixtieq, għaddem moħħok. Ir-rotta tkun, kif tajt, programmata mal-motur l-għandek. Muxek. Imma ħadna pjaċir, imma di tal-ikel. Ejdenna, tal-ikel. Tal-ikel. Morna x'ismu l-post? Villa? Le, torre, villa, x'kien jismu? Inti qatt ma tolqot l-isem. Manka jien insejt. Jiena niffoka. X'kien jismu madonna? Palazzo? Ma nafx kien jismu. Tajjeb, la torre la palazzo. Ma nafx kien Imma insomma. U ma ktibniex fuq l-iskrin. Inkdimna naqrax, wasalna bdejna nfittxu. Fejn ħammorru hemm Eżatt. fil-verità gwidana x'ġi wieħed isu kalamita fuqna, da Malta, aħna nagħmlu ġemellaġġ maħal qormi. Ormi veke. Kullu hemm, u aħna smajna minnu. U bida jajjetu, ma sajja. Mela, u aħna għedna. Malti. Okej, mela tajjeb. Tiegħu tal-pukka kien naqaxot. La ġin. Ordnajna ġin lettalment xot kien, ma. Le, għadna l-antipasto ma kienx ħażin. Imma speċjali, La ġin kien xot, pretendejt li jkun naqra aħjar. Eżatt. Pero Jamie, anka ħna ordnajna bit-salzed bil-laħam suppost la ġin. La salsetu qas laħam ma kien hemm. Kien f'ta Jamie. Ta' Jamie, ta' Għax da kellu plat tal-sitta mbagħad, u spiċċajna kellna minn tiegħu. Tajjeb, imma Eżattament. Aħna xejn speċjali. imma insomma kienet ġurnata tajba. Neġu tajba u anka l-pjazza kien sabiħa. Relax. Il-moturi ħdejna. Aħna xi ħaġa relax. Eżatt. Unżilna l-ura lajna xebba mal-temp oħra, separjien. Għal-bidu kienet għar, Għal-bidu kienet għar. Nikkalmat Kif naqra. għadna l-kaptan, aħna fil-garax għatlu l-kaptan jien kif inu għalli naqra ħjar. Naqra ħjar. Naqra ħjar meta tal-għu. L-ewwel nofsija ħadna naqra lejna x'ħsibna li gidbinna, imma kellu raġun. Kellu raġun. Ħriġna, Eħe. ikkalma Eħe, mbagħad. saħħa, mal-bidu- Xorta bil-borza lesta, ma Le. taf inti. Kif konna sejrin, Mela, inti- kif konna sejrin, Daħħal 10 minuti, 10 les. minuti bat il-borza musa niflaħ. Daqsik. Għad tkun musa niflaħ, tant iċċaqlaqna U ma nafx kif jien ma ġralli xejn. Da xej, Jamie nafx kif. dilettant bid-dajjes. Dak xejn. Imma xorta ma ħax peċi, ma kienx komdu. Ma kienx kondu, ma nifhimni. Insomma, u għaddiet. Eżatt. U dal-osta, peress li huwa vlogger u kolli hu pjaċir jitfall videos, eccetera. Tefa video, tajjeb, ta' xamilna. U ħarbat issa, ħarbat, ejja li trid. Redi, ma daħħal subaj. Jalla, wara. ħallulek, jenna nobsqu fuq u ma insomma, xkonna t-nejdu, għax nsejt jena. Muġu ġejna l-ura xina. Għax inti bda vlogger tefa l-video, no insomma.
u dik il-ġimgħa kulħadd beda jgħidilna rajtkom da morġu sqallija, kunu sejrin ngħidulna, insomma. Mort norqod jiena dakinhar u mal-lejl hekk ħlomt għaddi l-ħsieb u qed tisma'. Ħlomt li qed nagħmlu podcast jiena u l-pukka diħem relatat sqallija, moturi, taħwida hekk. U fil-għadu x'kien ġejt titlu isma' l-bieraħ taf xi ħlomt u hekk laqqas il-ħadd fajtielu għalli jiena għaddit li minn moħħi wkoll. Qedlu wasta nagħmlu qedlu xi ħaġa ta' podcast hekk qedlu interessanti, xi ħaġa dejjem relatata ma' moturi. Għalli jiena għaddit li minn moħħi wkoll għandi l-equipment kollu. Għax jiena ftit żmien minn nisegwi l-YouTube channel tiegħi konna nagħmel podcast fuq m'għandu x'jaqsam ta' moturi ta' ma' waħda ma' tfajla li kienet taħdem miegħi dak iż-żmien. Allura xrajt l-apparat kollu kont dak iż-żmien sewwa. U kif qalli da, u jien kontini naħseb bejn nagħmel podcast irretat mal-passjoni tagħna, fehim? Imma tisib xi ħadd għax mu waħdek Ma l-ewwel darba ċista. Imma titi xogħol. Plus jagħmilna l-meetings biex nafu x'għan nitkellmu, mistednini titi xogħol waħdek. It's not in catering. Waħdek ma tagħmlux dax, ħatajja u jkun boring. U kif qalli nagħmlu għatlu għandi kollox. Pux jani ġurnata 2 u 3 u jiena kelli ngħidlu. Okay. U mbagħad bejt ngħidlu, ismani, ejja nagħmlu data, għax ma tagħmilx data inti ma jkollokx xi ħaġa. Naqta lura. Ta' lura. U bdiet minn hemm. Qed hemm jista' jkolli ma tarawniex u hekk. Da mbagħad kulħadd jagħmel affarijiet. Eżatt, imma ħajkun interessanti ta' ħajkun tajjeb. Jiena għalija iva ta'. Minnu dilettant, meta inti fabel qiegħek waqt li qed jiekol. Issa bħal kollox ikun hemm min jgħid jew interessanti. Isma' jekk jogħġbok tajjeb. Korra jiena nitfa' TikToks, taf inti insomma. U ġieli nitfa' affarijiet reviews naqra fuq il-moturi. Għax il-pukka TikToker ukoll. Għax TikToker jis ukoll. Oh wow, għandi l-followers, Isma' l-ewwel fejn ġoli tfajna. Raħ kważi 10,000 kemm raw. Jiena tlift il-count, m'għandix idea. Eluf ta' nies, ġifieri. U ġieli tfajn videos raw 25,000, 30,000. Rajtu xiriet il-pukka, TikToker. Popolari, Kif ngħidha tal-kummenti, ġieni nitfa' TikTok jiena mhux għax xi professur jew il-kurra professur jew l-gamer. Imma titfa' biex tagħmel ignoranza kbira grassa. Isek inti bistaf jew hemm son tajdin inti raħu da. Scroll. Ma tixtaj tara x'tella. Għalfejn toqgħod. Eżempju kont fajt darba wieħed fuq għax ħafna mill-break lever. Ħawwaqfek naqra xettejt kummenti u dan isma' jekk ikollkom suġġerimenti. Issa fuq di ma nafx xogħol tal-ħin. Fuq il-1. Għax ikolkom xi suġġerimenti. Ħalluna mistednin il-min tixtuq taraw. Ovvjament, xi ħadd dejjem li huwa biker relatat ma' moturi. Naqra relax. Mhux ħanġibu lajli Montezina u ġifieri issa ma nafx biker. Ma nafx imma isma' ġifieri ħed ippruvaw inżommu l-komunità. Ma nafx. Il-kummenti għalfej għandek. Malta għandna difett aħna. Kif tara xi ħadd jagħmel xi ħaġa, titfottilu il-passjoni. Darba għamilt TikTok u tella xi 30,000 da view. Għalfejn inti l-break lever ikollha bwaċċa fit-tar. Imma fake views jew ta' vera? Le ta' vera. Le mhux fake, mhux fake. Le fake ma nagħmelhomx kemm speċjal. Għallu xi ħaġa biċċili ħammut. Dik biċċili? Mhux tebel dak kien il-bossi. Bomba. Bomba. Le. Tibsax jidħol fi xott 20 kwiet. Tħabbix rasek. Tħabbix illa kemm ħadxiri. Prova. Tajjeb, Nirringrazzjaw. Mill-Pleter Affair. Pleter Affair tal-li għamilna Pleter kollox freestyle ġenna. U għanna ħafna, ġifiri ħanġu boċċi. Iktar. D-dipja, tajjeb. D-dipja. Daqsek, mux ħanħu iktar minn da s-sadi. Roset, Silvana u Sabrina. Le, minn dinnaħa. U sitt ħafna minn jgħaj, għax bim, spiega, tarfi, namlu
dik Il-boċċa, il-famuża boċċa. Fil-liver, fil-liver. Il-direttur qed jgħid magħna. Kol taħlek. Jien m'għandix problema, tista' tiekol Thomas, doweri. Bum, ġew iċċek. U min ikkommenta jibdon tajdin inti, għalfejn, jien għatlek xi ħaġa informazzjoni se titgħallem, qed titgħallem panjurant. Mhux hekk. Imma nies iħobbu jkollu bassess. Nawejja. Inti fem? X'taħseb? Bażikament dik l-istorja tajnikom naqra overview. Issa biex tkunu tafu wkoll. Għani xogħol naqra Going Fund. Sponsor ħortana, issa nsemmu l-sponsors. U damna Alla jkun da, għax wara ġurnata xogħol. Dik il-boost konna bżonn naqbus aħna. Redeemer xorbu tiġa naħseb. Mela, dak kien qabad jitla mas-saqaf. Għax illum is-sibt, aħna nirgordjaw is-sibt. Ejva. U għana s-sibt ituna xok. Kenna, sammu, misa najda. Xkont ħajkun kull ġimatej, b'najdu sew. Eżatt. Ħaniprovaw nżommu kull ġimatej. Kull ġimatej nitfaw podcast. Il-mistednin ħajkonna l-mistednin, ovvijament, kif għedni l-video. Ħaniprovaw nażlu mistednin jkunu interessanti, jintom toħdu pjaċir taraw. Mux hekk, at least nżommu naqra il-bitċa entertainment. Ħafif, ġivida mux podcast il. Laqqas Da ħajkun podcast ħafif, ħatitħaq pempju l-ewwel mistednin l-għanna musta ngħidulkom minnu għalissa. Għalissa le. Imma stennjaħ minn da bnidem fucking freakjat minn moħħu. Mela. Daqxej crazy. Pero naħseb tal-ġen, u ħanitqu. Zgur ħatitqu daf issa tfuq il-moturi u jirranġa l-moturi u jagħmel jibdaw xiftajt. Tgħidilhom x'edna mhux kan ngħidu. Ma da ma se sajdu xi. Le, mhux kan ngħidu xi. Imma da għadu biex taraw. Dilettanta vera. Iżabba fil-moturi. Eżatt. U nafu li qed tismana, ma jmurx ibiddellek ma tiġix. Tajjeb, importanti li tiġi. U kokku tajjeb. Isma jena konna fl-istess ambitu. Fl-istess ambitu. Ma ex. Ma weja. Issa ma jafx. Issa nikol biss. Imma dal-ġej jaf isajjar ukoll. U ħaduħdu biex. Ġifieri stennew ġimgħatej oħra. Tajjeb. Isma, ħantelfik. Naf li naqatart imma better late than never. Nirringrazzjawna għall-sponsors, aħna sibna sponsors li kienu willing esagerat li jgħinuna f'dil-avventura. Taħdem jew le? Emnu fina mill-ewwel li jiena ħsibt li jibsa li ħansibu sponsors. Mhux hekk għax mhix xi ħaġa. Imma diskanta għandna kollha kużi ħbib tagħna. Mhux hekk. Kollha teżad kif għattilkom fil- Tal-muturi. Kollha tal-muturi, ġifieri kollha ishom ħaddu pjaċir li qed jagħtu dik id-daqqatit. Eżatt. L-ewwel sponsor li Jew naqlaw xi warning. Imma le vera nirringrazzjaw il-Gordon tal-Gordon's Photo Center tajjeb għax provdin ovvjament il-location. Jien għalija hija location perfetta, qegħdin ġo biċċa mix-showroom. Mela tidher pro. Tidher pro sewwa, fimt, nirringrazzjaw il-boss. Nhar it-tnejn għax. Dejjem. Promise. Il-Lalan sign word. Il-sign word Li għamilna il-logo cool ta' werajna fil-verità. Logo għanna. Mela. Grazzi wkoll. X'ismu dak? X'in ħawża l-ismijiet. Issa. Isma'. Letter FL. Il-Sabrina u l-Silvana. Letter tal-ġen. Kolkom xi parti jew xi ħaġa hekk. Jew xi event. Jagħmlu letters ikbar minn dil-mejda. Eżattament, tiġietu hekk ġifieri ċemplu ibatu fuq Letter FL. Tistgħu tfittxu kollox fuq is-social media tagħna. Eżatt, ħajbhom il-link. Tajjeb. Nirringrazzjahom ukoll tal-lettura xi naqru. Sewwa Design Factory. Nick, int qajt l-ewwel darba miegħu illum. Sewwa. Ħa paċenzja bina ma nafx kienu da u vera ħa paċenzja bina. Għamlinna naqra. Għamilna l-logos. Mela, għamlinna l-logos. Stickers. Makkijiet. Il-ħwejjeġ, il-makkijiet tal-ġen, tajjeb ġifieri nirringrazzjawh
ta' kemm ħa paċenzja bil-pukka. L-stickers, ma l-stickers għaw. Issa jkollna darba li Issa jkollna darba ġejja. Tajjeb. Stickers. Kemm ħa paċenzja bik għax indejja. Għaxin kollu, mela nekku ħabib tijaj antik, aħna konna naħdmu flimkien, konna photographers tal-President, għamilna xi 5, mux iktar years naħdmu flimkien. Konna photographers tal-President, jina u. Mela naqra ħbib ukoll. Naqra ħbib, li bsew. U kif għallek il-lum, għallek il-Vince niprofa naqdeħ. Tajjeb. U aħna napprezzaw. Fimt, għanna jieħor il-homemade. Homemade Malta. Homemade Malta. Mux homemade, la tmorru t-xu. Mux homemade. Homemade. Homemade Malta dejjem ħassibu kollox fuq social media tagħna. Ħassibu il-links. 3D printing, affarijiet naqra cool, coasters, u ħajkonna naqra iktar affarijiet. Eżatt, mal-programmi li ġejjin. Naqra affarijiet, eżattu. Għanna sponsor tajab ħafna u koll. Go and Fun. Go and Fun. Li taħna dik il-boost. Li jemmen fina. Għallinna naqra stejjer u koll. Insellu għal Sergio. Sergio, raġel tal-ġenjina, kellimtu sew l-ewwel darba ftit 6 minuti meta minna l-meeting biex itina l-sponsor. Down to earth. ħafna raġel sew. Għandu stejjer kbar il-moturi. Xaħġa lokali li jena xtaqtu kol, tu bijone, kollox lokali. Da Sergio huwa Goat Vanija ta' Malta. Muxek, hija brand Maltija. Hija brand Maltija ta' dinja kollha. Muxek. Ħana jgħidu tal-Ewropa, ma nafx mhux id-dinja kollha. Le, mela. Id-dinja kollha. U li hija ta' Sergio ta' bniedem Malti. U bniedem down to earth, vera ħadd jitkellem miegħu, għandu ster tajbi. Sfortunatament ma jridx jiġi. Ma jħobbx jidher. Napprezzaw dejjem. Napprezzaw thank you tal-li mill-sponsors tagħna. Fadlinna x'fadlinna ieħor. Il-ġimgħa d-dieħla ħajkonna sponsor ieħor li xtaq jgħin Daniel tajjeb. Daniel tal-717 Barbershop. Ħajirranġana naqra. Mela, ħammorru naqra għandu. Mela, pasta zata. Il-bira ħat l-oranġana għall-leħja. Ġija labbi bil-ħanżin u ma nġa xejn. Eżatt. Immissa l-ġimgħa d-dieħla. Ħaj provi arranġana naqra Daniel. Min koro ħajġibna inqas koro. Tal-Barber 717 Barbershop qiegħed ħdej l-skate park ta' McFage l-skate park madonna hija. Tal-imsida. Tal-imsida. Dak għandna sponsor ieħor. Naħseb semmejnihom kollha. Semmejnihom kollha. Jiena naħseb kull ma fadlilna nagħmlu, inti wirred nfaqgħu dal-platt. Żgur issa wara ma stax li kull nitkellem. U għalissa ngħidulkom. Ciao ciao.